Ambjent Malta għaddejja b'ħidma kbira biex tħawwel 13,000 siġra u arbuxel fi ġnien il-Mediterran f'Raħal ġdid bħala parti minn proġett ta' riġenerazzjoni bilan li dan l-ispazju pubbliku ta' madwar 30 tomna art jintraddu lil familji Maltin u Għawċin f'post ta' rikreazzjoni u f'pulmun ieħor għan nofsinhar tal-pajjiż. Il-proġett b'investiment tal-fuq minn €1,000,000 rat tneħħija ta' radam u l-installazzjoni ta' sistema ta' irrigazzjoni bilan li tkompli s-saqqi u tmatni s-siġar eżistenti u dawk li qed jitħawlu ġodda. F'konferenza tal-aħbarijiet f'dak li qabel kien magħruf bħala ġnien Gaddafi, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis elenka wħud mix-xogħlijiet li saru f'dan il-ġnien. Ma kienx sistema ta' irrigation jiġifieri s-siġar kif qed jara kienu qegħdin imutu. Mal-proġett tal-pjazza minna ġibjun ieħor ġo ġnien il-Mediterran biex bekk issa permezz ta' Ambjent Malta qegħdin nagħmlu s-siġar kollha bl-irrigation qegħdin inneħħu il-mejtin u narġgħu nagħtu l-ħajja lil dawk illi għaddew minn trauma tan-nixfa u ta' sħala. Is-Segretarju Parlamentari aċċenna għal pjani infrastrutturali bilan li jtejbu l-aċċessibilità f'dan il-ġnien l-aktar għall-istudenti li jattendu l-MCAST ta' Raħal ġdid. Irranġajna il-pajsaġġi kollha tellajna il-ħitan tas-sejjer qegħdin naħsbu biex indawluh ukoll wara diskussjonijiet li kellna mal-Ministru Ian Borg se nkun qegħdin nagħmlu pont li jwassal mill-MCAS għal ġnien il-Mediterran li miġnien il-Mediterran iwassal għall pjazza. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li fix-xhur li ġejjin il-Gvern mistenni jilħaq ftehim biex iġib siġar maturi mit-Turkija u l-Greċja biex jitħawlu mal-40,000 siġra. Fosthom siġar tal-frott fi proġetti ta' afforestazzjoni kbar u f'żoni urbani li embarka fuqhom il-Gvern. Mistoqsi minn One News dwar proġetti u pjani għas-snin li ġejjin fil-qasam ambjentali, il-Ministru Herrera qal li hemm pjan li mis-sena d-dieħla jidħol il-privat fejn il-Gvern ma jlaħħaqx f'dik li hi manutenzjoni tas-siġar. Argumentajt ma' Ambjent Malta illi biex aħna nlaħqu max-xogħol kollu hemm mhux ngħidu ma nsax inlaħqu nħalluh. Miskuża, jien għandi responsabilità li nlaħħaq. Fejn ma nlaħqux direttament kif jagħmel u għalhekk qed jagħti suġġess li qed jagħmel Infrastructure Malta, aħna rridu nkunu f'pożizzjoni illi nikkontrattaw il-privat ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.